Salm numru 35. Talba tal-ġust ippersegwitat. Ħuda mulej ma' min joħodha miegħi. Tqabad ma' min jitqabad kontrija. Aqbad it-tarka, il-kbira u żgħira u qum biex tagħtini l-għajnuna. Xejjer il-lanza u wislet is-sejf għal dawk li jagħmlu għalija. Għajdli jiena s-salvazzjoni tiegħek. Jitfixklu u jistħu dawk li jfittxu ineħħuli ħajti. Jerġgħu lura mifxula dawk li ħsiebhom kif jagħmluli l-ħsara. Ħajkunu bħal karfa mar-riħ, imkeċċija mill-anġlu tal-mulej. Tkun triqithom dlam u żlieq u l-anġlu tal-mulej isuqhom. Għalxejn b'xejn nażbuli xibka, għalxejn ħafruli ħofra. Tiġi fuqhom erda l-arrieda, taħkimhom ix-xibka li nażbu, jaqgħu fil-ħofra li ħafru. Ma jien fil-mulej nifraħ, nitaxxaq bis-salvazzjoni tiegħu. Saħansitra għadmi kollu jgħid, minu bħalek mulej. Inteħles l-imsejken minn huwa aqwa minnu, l-imsejken u l-fqajjar minn dawk li jisirquh. Iqumu xhieda qarrieqa, jistaqsuni dak li ma nafx. Bid-deni għal-ġid iħallsuni, erduli ruħi. Iżda metuma kienu morda, jien kont nilbes l-xkora, kont nakkes bis-sawm lil innifsi u nitlob brasi mazza fi ħdani. Bħal ħbiebi, bħal ħuti mxejt magħhom, bħal minjali għal ommu inxtħet fin-niket. Meta wqajt jien, inġemgħu flimkien jifirħu, inaqdu flimkien kontrija. Bla ma naf għaliex, jaħbtu għalija, bla qiegħda jtertquni. Mal-ħżina jkasbruni u jiddieħku bija. Jeżżu sninhom kontrija. Int mulej sidi kemm se ddum tħares? Eħlisni mill-qerda tagħhom, eħlisni mill-liljuni ħajti l-għażiża. Niżżik ħajr qalb ġema kbira, qalb kotra ta' nies infaħrek. Tħallix l-dewwa qarrieqa jitennew minħabba fija. Anqas il-dawk li għal xejn joboduni jemżu l-xurxin kontrija. Għax huma ma jitkellmux bis-sliem. Imqar kontra niskwieti kliem ta' erq jaqilgħu. Ħallqhom jiftħu berraħ fuqi. Araħ, jgħidu ferħana, hawnhu taħt għajnejna. Int rajtu dal-mulej, la tibqax sieket. Sidi, titbejtx minni. Stembaħ u qum biex tagħtini raġun, biex taqbes għall-kawża tiegħi, Alla tiegħi u Sid tiegħi. Skont il-ġustizzja tiegħek għatini l-ħaqni, mulej, Alla tiegħi. Tħallihom jifirħu minħabba fija. Ħalli ma jgħidux f'qalbhom tajna xewqitna. Ħalli ma jgħidux ġibnieh fix-xejn. Ħajjistħu u jinfixlu l-koll flimkien dawk li jifirħu bid-deni tiegħi. Jitabbew bl-għajb u bil-mistħija dawk li jitkabbru minħabba fija. Jifirħu u jitennew dawk li jożżu l-ġustizzja tiegħi. U jgħidu dejjem kbir il-mulej li jossi s-sliem tal-qaddej tiegħu. Imbagħad ixandar il-sini il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu it-tifħir tiegħek.